Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-Quddisa illum nofruha għal-Ruħ Marija Konċetta Formosa edejn fin-novena fil-qalba tan-novena tal-Ispiritu Santu sa nagħmlu l-Quddisa tal-Imqazza Verġni Marija fiċ-ċenaklu. Kif nafu mill-Atti tal-Apostli, id-disċipli kienu miġburin jistennew il-miġġa ta' Ruħ il-Qodos, ir-Ruħ tal-Qdusija. U Marija kienet magħhom titlob għall-Ispiritu Santu. U llum hija magħna wkoll titlob li aħna devoti tagħha nirċievu il-qawwa u nitqazzu mill-ġdejd fil-preżenza tal-Ispiritu Qaddejs. Ejja nitolbu lill-Verġni Marija ittina din il-grazzja illi inħossu din il-preżenza li jġeddidna u timlina bimħabba ġdida lejn Alla u lejn il-proxmu. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-mister qaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil midinbejnu taħfrilhom u lej ħnina. Int ir-rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Jeħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna rnubietna, iwassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bid-doni tal-Ispiritu Santu lill-Verġni Marija jew titlob flimkien mal-Apostli Amen, illi aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nintlew bl-Ispiritu Santu aħna nitolbu qalb waħda flimkien u nwaslu lil bnedmin ħutna il-bxara tajba tas-salvazzjoni bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfru iliex u minn fostkom stess għad iqumu xi ħud li jgħallmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-disċiepli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bid-dmuħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma ikkonsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom. Intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol jibes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil min hu fil-bżonn waqt li niftakru fi kliem il-mulej Ġesu li qal: min jagħti hu iktar ħini minn min jieħu. Kif temm jgħid dan niżel arkubtejh jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax għalilhom li qatt aktar ma kien ser jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen.
il-kelma tal-mulej. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art. Ibat u Alla il-qawwa tiegħek. Wetta u Alla dik il-qawwa li ħaddim talina lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalem għalik islaten iġibu lotjiet flimkien. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Faħru bid-daq lil Sidi l-Mulej, lil dak li jirkeb fuq ismewwiet ta' dejjem, arawh se jsemma leħnu, leħen qawwi, għarfu il-qawwa ta' Alla flimkien. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, f'ismewwiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lil poplu tiegħu. Flimkien bil-wifqa. Alleluja. Il-kelma tiegħek mulej hi il-verità. Għaddisna permezz tal-verità. ħajkunu ħaġa waħda bħalna, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni, u jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Immissa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jiena m'iniex tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi il-verità. Kif int bagħat lili fid-dinja, hekk jien bagħat lilhom fid-dinja, u jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqaddsin permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Sabiħa din il-kelma li jgħidilna Kristu llum fil-Vanġelu: kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li ntajtni. U fil-waqt li jdow lejn il-missier jgħidlu: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Aħna ma nistgħux nimmaġinaw lill-missier li ma jaqbilx ma li ben Ġesu jew li ma jaqblux ma l-Ispirtu Santu jekk hemm mudell ta' unità u ta' reċiproċità ta' mħabba narawh fil-ħajja tas-Santisma Trinità. Mhux ta' bxejn li l-Papa Qaddis Ġwanni Pawlu II ippropona wkoll il-mudell trinitarju għal ħajja konjugali, għal ħajja tal-familja. Għalhom jekk tridu mudell ta' kif għandkom tħobbu lil xulxejn, ħarsu lill-imħabba ta' 3 persuni tas-Santisma Trinità illi iħobbu lil xulxejn u jibatu lil xulxejn għal ħarsien tagħna. Eżis Kristu tagħna iħobbna ħafna lilna, ma talax fis-sema u ħallina ndabbru għal rasna, imma rrid illi jitlob għalina lill-missier biex huwa ħarisna. Allura jekk Kristu qed jitlob din il-protezzjoni fuqna, jien kif nista' ma nitlobx din il-protezzjoni għal dawk li huma madwari, għal dawk li l-providenza tpoġġi fil-ħajja tiegħi.
għandna diversi familji hawnhekk, forsi membri ta' komunitajiet reliġjużi, aħna rridu nieħdu ħsieb xulxejn. Mhux bidmejr, mhux bl-obbligu, imma mill-imħabba tal-qalb. Isimgħu xi jgħid ukoll illum San Pawl fl-ewwel qari li smajna. Ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb demmu stess. Eżis aħna ma ġejniex mifdija b'dem tal-annimali, imma ġejna mifdija bid-dem mażejs tal-iben tal-Alla nnifsu, ta' Ġesu Kristu. Mhux b'xi dem kwalsiasi, imma bid-dem tal-iben ta' Marija, illi sar bniedem bħalna biex ikun jista' ixerret demmu għalina. Dak id-dem imxerret għalikom għal bnedmin kollha. Għal xiex? Għal maħfra ta' dnubiet. Allura jekk dak id-dem li ħasinna u għamilna bnedmin ġodda, jien ma nistax ma nagħtix każ ta' ħuti li huma madwari. U hawnhekk jidħol il-Papa meta kien tapinu jgħidilna kemm huwa importanti fil-Knisja l-imħabba bel-aħwa u l-akkoljenza tal-proxmu. Jekk irridu tassew li t-talb tagħna jinstema' meta niġu hawnhekk fis-santwarju, jekk irridu li l-ħajja tagħna tkun awtentika, jien ma nistax nagħlaq għajnejja għall-imħabba tal-proxmu. Jgħidilna il-Papa, ikompli u jfakkarna, jgħidilna araw x'ġara fuq il-Golgota. Ġesu idur fuq ġwanni din hijhom ħsieb ommok, mhux ommi, ommok. Mara, ħsieb ibnek, dan hu ibnek. Allura fuq is-salib għandna mudell ieħor ta' għotja sħiħa, kompluta ta' mħabba l-oħrajn. Jekk Ġesu jagħti din l-ordini lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb, illum idur fuqna. U dan l-ordini jagħmlu lilna. Jgħidilna il-Papa fl-istess diskors jgħidu, qisu qed jgħidilna intom mifdija mill-istess dem, meta jgħidu dan hu ibnek, din hi omma. Intom mifdija mill-istess dem, intom familja waħda. Il-Papa, allura ilqgħu lil xulxejn, ħobbu lil xulxejn sabiħa dejn, ikkuraw il-ġrieħi ta' xulxejn, mhux nitkażaw bil-ġrieħi ta' xulxejn. Ara kemm sabiħa. Ikkuraw il-ġrieħi ta' xulxejn. U l-ġrieħi x'inhuma? Is-supervja u l-ejra u l-ġibda l-affarijiet tad-dinja u l-affermazzjoni personali tagħna kollha kemm aħna rridu nidhru ftejt u nuru li aħna intelligenti u li aħna għandna xi ħaġa taħtra. Ikkuraw il-ġrieħi ta' xulxejn. Kejf? Bliema mod? Jgħidilna l-Papa, mingħajr suspetti, mingħajr firdiet, mingħajr lajjiet, mingħajr seksik u sfiduċja f'xulxejn. Jgħidilna għamlu sinodu, jiġifieri imxu flimkien għax Alla u preżenti fejn is-salta l-imħabba. Inizjattiva sabiħa u nikkonkludu illi ħarrettur ta' dan is-santwarju fl-okkażjoni tal-25 sena mill-ordinazzjoni tal-missjonar Don Anton Grek hija illi jinġabru 25 forn għal familji fqar fil-Gwatemala. Dan 25 inġabru u waslu għal 42. Xaġa sabiħa ħafna. Illi il-Providenza tmur lilin mill-kalkoli tagħna. Qabel maħriġ qal ejdilhom forsi naslu għal 50 issa. Kull forn jiswa 100 euro, min jista' anke jingħaqad ma' xi ħadd ġess sabiħ ħanatu ħajja aħjar lil min m'għandux l-istess livell tal-għajxin tagħna. Allura nagħmlu dan il-kuraġġ. Il-Kardinal Mario Grek għandu jżur il-Gwatemala l Don Anton fit-tielet ġimgħa ta' Lulju. Allura nippreparaw anke għal din iż-żjara se jkun mistieden tal-isfijiet tal-Gwatemala u se jagħmel żjara anke lil Don Anton. Nakkumpanjaw iż-żjara tal-Kardinal f'dan il-pajjiż u lil dal-missjonarju billi nkunu ġenerużi mal-foqra li juħsib Don Anton. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej. Ejjew issa nagħmlu talba dawn il-messaġġi li waslinna il-mulej dal-għodu.
ejja nagħmlu tagħna it-talba tal-missier ta' Ġesu lejn il-missier. Missier, ħarisom f'ismek dawk li ntajtni. Issa mela kulhom illi il-mulej tal-ulied tan-neputijiet aħna l-ħin kollu nitolbu għaċkejknin tagħna biex kif il-mulej lilna ħarisna u tagħna mixja ta' perfezzjoni u jipprovdilna ipprovdilhom ukoll lill-eżis tagħna. Nitolbu biex ikunu ħaġa waħda, l-isbaħ rigal illi nistgħu nitolbu lill-Alla għal koppji tagħna, għall familji tagħna, l-uliedna illi dejjem ikunu qalb waħda u roħ waħda flimkien. Nitolbu kemm domt magħkom jien ħaristom fl-isem tiegħek, l-isem li ntajtni. Kemm hu sabiħ li aħna nagħmlu kollox fl-isem ta' Ġesu li lilna għamilna dixxipli. Fismu aħna nitolbu lill-missier, fismu aħna naġixxu biex inħobbu u nikkuraw il-ġrieħi tal-oħrajn. Nitolbu. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Ħarisna mulej minn kull tip ta' ħażen, minn kull tip ta' tentazzjoni, speċjalment fejn tidħol il-persuna tagħna biex ma nitkabbrux iż-żejjed, biex ma nemmnux iż-żejjed fina nfusna, biex inkunu umli, biex inkunu tal-laba tal-grazzja tiegħek. Nitolbu għal dawk li m'għandhom saħħa jitolbu bħal huma il-morda tal-martir kbir, għal dawk li qataw qalbhom, għal dawk li nixfet il-grazzja fihom biex terġa' tiġġedded, biex terġa' tixxettel bil-grazzja tal-Ispirtu Qaddejs, għax l-Ispirtu Qaddejs jaf jerġa' jxettel weraq ġodda fil-ħajja spiritwali tagħna. Għal dawk li għaddejjin minn kriżijiet ta' mħabba, għal dawk li ma ħossuhomx maħbuba, għal dawk li l-feriti tagħhom ġarbuhom bi gbejr, nippreżentawhom fil-qalb tal-Verġni Marija għax hija tista' taqlanna grazzi kbar għal dawk kollha li jeħtieġuhom. Niftakru f'persuni eżies għalina u f'dawk kollha li talbuna niftakru fihom f'dawn il-mumenti. Ngħidula bil-qalb, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Semmo fridge l-altar tiegħek, għalja ta' ferħa għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'talba ħirqana ġieli jisħoqlok hawnatu. Itolbu ħunti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Ilqa' missier Qaddejs dawn l-offerti li ġibnilek b'qalb ferħana u għatina li nkunu dejjem nixbu lill-Verġin Marija billi noqogħdu għal dak li nnebbaħna l-Ispirtu Santu u nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj għaliex intajtna eżempju mill-aqwa ta' xirka fit-tal fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna lil-Omm Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġġa ta' Kristu talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħħ il-wegħda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej li fuqha l-Ispirtu Santu
xeħet id-del tiegħu meta l-Verb ta' Alla sar bniedem. Mill-ġdid imtliet b'dan id-don mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu ġdid tiegħek. Għalhekk il-Verġni mqazza saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-tal, ta' ħeġġa fl-imħabba, għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġja ta' Kristu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Għaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ibati ħajl ħobs raddin ħajl qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħaj xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Mitċokontana nitolbu lej l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna b'mod partikolari fuħtna Marija Kunċetta Formosa illi jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja għamil li kifi bil-mamudija mietet f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Wasanna f'mument importanti illi nidħlu quddiem il-missier tagħna tas-sema u l-laqa mal-missierja dejjem laqa sabiħa, laqa emozjonali. Aħna mhux biss nixtiequ niltaqgħu miegħu aħna u nieħdu t-tanni aħna nixtiequ l dawk li eżistana u dal-mument jirċievu wkoll it-tanniqa tal-missier. F'kull qudiesa li nagħmlu hawnhekk nhar terba' niftakru fl-emigranti tagħna u jkunu jsegwuna permezz tal-webcam. Nippreżentaw anke lill-emigranti tagħna speċjalment dawk ta' Melbourne u Sydney l-Awstralja, dawk ta' Melbourne jagħmlu l-erbat bħall-lum tagħna f'Bakkus Marsh fis-Santwarju ta' Pinu. Impoġġuhom f'din it-tanniqa tal-missier, imma npoġġu l-iktar persuni li mhumiex maħbuba
persuni li għaddejn minn mument diffiċli, ejjew nitolbu fisimhom u fisimna lill-Missier tagħna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum, għafrinna dunubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubiet, niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha stimula li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom bil-qalb. Għatu din il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi din-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. La bil-fer inkantaw, man jatarak il-ħajr nalu lil-mulej. Għaner suq uddimu bil-ferrita mafalna, għananu għan jaġdida lil-sidi semawlar. La bil-fer inkantaw, għan jatarak il-ħajr nalu lil-mulej. Jifirmu l-muntani, jifirmu s-siġar kolla, jifirmu l-art mis-sema bil-kobor tal-mulej. La bil-fer inkantaw, għan jatarak il-ħajr nalu lil-mulej. Jisebbu lil-ismu la safar tal-erin, lil-ismu jisebbu l-kwikeb bil-fjuri tal-bidin. La bil-fer inkantaw, għan jatarak il-ħajr nalu lil-mulej. Għananu fuq l-arba jiseb tal-awatijom, għanfaħru l-gobor tal-la mal-katra li La bil-fer inkantaw, għan jatarak il-ħajr nalu lil-mulej.
imbirek mulei al deiem, u imbirek nisem ad nismiek. Alleluia, alleluia. Intli lati semaular, alla gmir mulein dalaloni, sultan awin unin birek mulei. Nitolbu. U Alla li inna għaddejja tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża waħda tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu. Atina li taħt il-ħarsin tal-Verġni mqazza Marija inħabirku għall-għaqda u slim bell-aħwa li għalihom offra lilu nnifsu bħala vittma salvazzjoni ibnek Kristu Sidna li jgħix fi salta għal dejjem ta' dejjem. Kif tafu matul daw l-erbat il-ġbir li jsir fil-Quddis qed imur biex inġabru l-fondi għad-dar tal-irtiri li s-santwarju bena fil-pjazza tas-santwarju. Qed nistiednu lil min jista' matul daw l-erbat joffri l-offerta ta' 1 euro. L-ġabra li saret nall-erba li għaddiet kienet ta' 840 euro. Grazzi mill-qalb. Nhar is-sibt li ġej il-Knisja kollha tiċċelebra l-festa għażiża tgħid il-50. L-Isqof Anton Tewma ser imexxi l-velja tgħid il-50 fuq it-suntir tas-santwarju is-sibt fit-8. Kulħadd hu mistieden li jieħu sehem. Għalhekk minħabba l-velja l-qudiesa tas-6:30 ma ssirx ikun hawn qudiesa tal-velja fit-8. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas-Santissima Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdu fl-eternità. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dilekum Allah, faxayin selmuni, xinti ġilodwa